Il-Gvern għaddej b'xogħol ta' restawr mifrux fuq medda ta' kważi 19,000 metru kwadru ta' swar li mill-Furjana jagħtu għal fuq il-port ta' Marsamxett. Waqt żjara fuq il-land tax-xogħol, il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li l-Gvern reġa' ta' ħajja lil dawn il-fortifikazzjonijiet permezz ta' investiment ta' €1,600,000 mill-fondi nazzjonali. Irrestawrajna 18,800 metru kwadru ta' swar f'din il-parti tal-Furjana. Għaliex aħna wkoll bdejna restawri ieħor f'parti oħra tal-Furjana sabiex is-swar li għandna f'pajjiżna nieħdu ħsiebhom u mexxuhom il qudiem għaliex dan huwa wirt storiku straordinarju li żgur li jagħmel differenza anke fejn jidħol il-prodott turistiku ta' pajjiżna u anke fejn jidħol l-amor propju tal-Maltin lejn dak li huwa Malti. Il-perit tal-proġett Jean Frendo spjegat kif dawn il-fortifikazzjonijiet ibnew bil-kavallieri biex jipprovdu aktar protezzjoni għall-art ta' quddiem il-belt. Matul is-snin l-elementi u l-bombi mitfuqa waqt it-tieni gwerra dinjija ħallew il-marka tagħhom. Kien hawn partijiet li kien hemm lega sewdinija, bioloġika u anke 10 sewdinija li kellha tiġi imnatfa kemm jista' jkun. Kien hemm ukoll ħsara li saret fit-tieni gwerra dinjija meta waqgħu xi bombi u ħallew l-impatt tagħhom. Il-perit spjegat kif il-gwerra ħallit effetti wkoll fuq l-arkata ta' Barbara li tagħmel parti minn din il-fortifikazzjoni. L-arkata ta' Barbara di kellha diversi samrotti kemm fuq in-naħa ta' barra u kemm fuq in-naħa ta' wara li kienu waqgħu u x'aktarx kien effett tal-gwerra ġifier tal-bombi. Il-perit Frendo spjegat kif ix-xogħlijiet fuq din l-arkata involvew proċess metikolus ta' bdil ta' ġebel filwaqt li kollox ġie marbut f'postu b'numru ta' virek twal tal-stainless steel u carbon fiber. Dawn il-virek se jipprevenu wkoll movimenti li jagħmel il-ġebel minħabba l-forma tal-mina. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.